il laqda volontarja i-benefikaw min kwazi disajn el-fewro biex wet u numru ta' inizjattivi, proġetti zar u avvenimenti fil-komunita. Laqdiet li u um maqdiet kulturali, soċċitajiet muzikali aqdiet li għajmu kuxjenza dwar il-kondizjoniet soċċali u medici u fil-qasam tal-ambjent i-kwalifikaw taħt l-skjama Minister for Gozo Non-Governmental Organizations Assistance Scheme fil firmart ta' dawn kien spiegat kif il laqda intażlu minn 36 sottomissjoni biex jirċivu għajnuna massima sa' 5.000 euro. Dan fil-proċess tal-azla li sar bejn il-Minister għal-Għawdex u l-Konsil Malti għas-settur tal-volontarijat. Il-Ministru għal-Għawdex Justin Karwana għalet li kif din l-iskema ta' mel-parti minn kullana ta' inizjattivi u proġetti meġbura taħt proġett għawdex li għandalan l t-tessut soċjali, kulturali, ekonomiku u ambientali għawċin. Ija r li l-kulaq ta' volontari li partħeġ din l-skema u fahret li r għol u l-impentaħum fil-komunità. Fahret u koll li l-gvern u impenjat li komplien fil-settur tal volontarjat kemm fawdex kif ukoll f'Malta.